Fit-tieni jum ta' żjara statali fil-Kroazja, l-President ta' Malta Dr George Vella iltaqa' mal-Prim Ministru Kroat Andrej Plenković u anke l-Ispeaker tal-Parlament Kroat Gordan Jandroković. Il-President ta' Malta tkellem fuq numru ta' kwistjonijiet mal-Prim Ministru Plenković fosthom dwar id-dimensjoni Mediterranja taż-żewġ pajjiżi, it-tibdil fil-klima u anke l-immigrazzjoni. Iż-żewġ naħat tkellmu wkoll dwar il-pandemija u x'miżuri ttieħdu miż-żewġ pajjiżi biex itaffu l-effetti li ħalliet fuq iċ-ċittadini, il-pjan tal-kupru anke dwar il-proċess ta' tilqim kontra il-virus. Fuq l-aġenda kien hemm ukoll l-andament ekonomiku taż-żewġ pajjiżi u t-triq il quddiem għas-sena d-dieħla. Għal din il-laqgħa l-President George Vella kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Innovazzjoni u r-Riċerka Owen Bonnici li flimkien mal-Ministru għax-xjenza u l-Edukazzjoni Kroat ippreżentaw informazzjoni dwar kooperazzjoni futura fl-oqsma tal-innovazzjoni u r-riċerka bil-ħsieb li jiġi firmat ftehim bilaterali. Il-laqgħa mal-Ispeaker Jandroković segwit dik ta' mal-Prim Ministru Kroat. Matula ġew diskussi wkoll kwistjonijiet komuni bilaterali u internazzjonali fosthom it-tkabbir tal-Unjoni Ewropea, l-istabilità fl-Afrika ta' fuq u fl-Afganistan. Il-President tkellem ukoll dwar l-importanza tad-demokrazija parlamentari filwaqt li jesprima twemmin sod tiegħu fil-benefiċċji tagħha bħala għodda li tagħti spazju għall-għarfien dwar relazzjonijiet internazzjonali. Impenn uffiċjali ieħor kien iż-żjara fil-fortizza tal-Belt il-qadima ta' Varażdin. Il-President u Sinjura Vella ġew milquha mis-Sindku, l-Isqof u l-Vigarju Ġenerali tad-Djoċesi tal-Belt.